L-intelligenza artifiċjali hija għodda b'saħħitha fis-soċjetà tal-lum iżda qed toħloq sfidi ġodda brabta ma' traffikar tal-bniedem. Dan kien il-messaġġ li twassal waqt konferenza organizzata mill-Kunsill Ewropew brabta ma' traffikar tal-bniedem u l-intelligenza artifiċjali. Konferenza li matula tkellmu numru ta' esperti, professjonisti, esperti legali, kif ukoll ħaddiema taċ-ċivil. Matul il-konferenza ntqal l-avvanzi li qed isiru fit-teknoloġija qed iwasslu għal metodi ġodda ta' traffikar tal-persuni, iżda min-naħa l-oħra qed jiġu studjati metodi oħrajn li għandhom iwasslu għal prevenzjoni ta' traffikar. Intqal ukoll l-użu tal-intelligenza artifiċjali tkun gwidata minn prinċipji ta' etika sabiex isir magħruf kif l-innovazzjoni twassal għal ġustizzja. Numru ta' kelliema spjegaw li matul dawn l-aħħar snin diversi pajjiżi bidlu l-leġiżlazzjoni tagħhom sabiex jagħtu aktar priorità lil din il-materja tant importanti. Infatti riċentament sar studju bilan li kriminali kif ukoll il-vittmi jinstabu aktar malajr, dan għaliex illum il-ġurnata l-intelligenza artifiċjali tista' tagħmel xogħol li l-bniedem joħodlu ħafna aktar ħin. Matul din il-konferenza bosta kelliema appellaw għall-importanza ta' strateġija fil-konfront tal-intelligenza artifiċjali għaliex preżentament it-traffikar ta' tfal vulnerabbli qed jiżdied.